Atleti minn diversi disċiplini sportivi nataw rikonoxximent tas-sem tagħhom fl-isports u għall-unuri li rnexxilhom jiksbu barra minn Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ippreżenta dawn l-unuri flimkien mas-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-isport Krista Ġus. U żgħażagħ preżenti ġej minn diversi disċiplini fosthom bowling, sparar, triathlon, darts u weightlifting. Joseph Muscat qal li dan huwa xhieda ċara ta' kemm il-Gvern jirrikonoxxi, jippromovi u jinkoraġġixxi iktar impenn sportiv, anke jekk dawn l-atleti ma jipprattikawx l-iktar sport popolari. 7 mill-persuni li kienu preżenti għal dan ir-rikonoxximent ġew nominati wkoll għall-għażliet sportivi nazzjonali. William Ketkuti wieħed mill-aktar atleti prominenti f'Malta ingħata rikonoxximent wara li rebaħ medalja tal-bronz fil-World Cup tal-isparar fil-finali ta' double trap. Iva, din kienet il-World Cup li kont irbaħt il-bronz fil-World Cup Finals ta' double trap. Affarijiet bħal dawn rikonoxximenti huwa onur kbir u napprezza ħafna, napprezzahom qegħdin qalbi ħafna dawk nerfaħhom napprezzahom daqs il-medalji. L-atleti mid-disċiplina tal-weightlifting mhux biss marru tajjeb ħafna kompetizzjonijiet internazzjonali, kemm Ewropej u anke tal-Commonwealth iżda kissru numru kbir ta' rekords nazzjonali. Ta' 15-il sena Sara Xwireb irnexxilha tikseb riżultat pożittiv ferm f'kompetizzjoni Ewropea tal-bowling, xi ħaġa li fi klima fistret dedikazzjoni u impenn kbir. Jiena nirringrazzja lil kulħadd, speċjalment il-Prim Ministru talli tani dan l-unur. Nħossni onorata ħafna talli ġejt rikonoxxuta u ngħid grazzi lil kulħadd talli ta' każ. Kemm faċli jew diffiċli biex tasal sa dan il-pass li wasalt għalih inti? Jien nitrenja kuljum u tit ħafna sagrifiċċju u għandi bżonn anke ħafna determinazzjoni lejn l-isport biex imur tajjeb ħafna matul is-sena. Dawn ir-rikonoxximenti qed jingħataw ta' kull xahar biex atleti żgħażagħ ikomplu jaspiraw u jilħqu livelli professjonali.